Reazzjoni anke mill-unions f'pajjiżna għall-aħħar żviluppi marbuta mal-kontijiet tad-dawl u l-ilma. Fl-ewwel kummenti b'rabta ma' dak li ġie żvelat mir-rapport tal-Awditur Ġenerali li qed jindika li l-kontijiet tad-dawl u l-ilma mhux qed jirriflettu verament dak li qed jużaw il-familji Maltin, żewġ entitajiet li jirrappreżentaw lil ħaddiema u lil min iħaddem insistew fuq l-importanza ta' kontijiet trasparenti u ta' xiri ta' enerġija mill-orħos source. Il-kap eżekuttiv tal-UHM Voice of the Workers Joseph Vella stqar ma' Net News li jekk ikun hemm diskrepanza fil-kontijiet, din għandha tkun favur il-konsumatur u mhux favur min jipprovdi s-servizz. Bħala union dejjem naqblu li l-metodoloġija għandha tkun trasparenti, metodoloġija li semaj jekk għandha tiffavorixxi lil ħaddiem, lil familja tiegħu iktar milli tikkastigah fl-aħħar meta jasal il-kont. Vella kritika l-mod kif il-gvern nefaq il-miljuni minn flus il-poplu f'investiment li spiċċa jiswa aktar lil familji Maltin u Għawċin. Wara l-investiment nazzjonali, wara li daħħalna it-tanker u s-sistema tal-LNG. Tajjeb, illum qed naraw li di tiswa iżjed minn dak li huma sorsi oħra ta' enerġija. Tajjeb fosthom l-interconnector. Anke d-Direttur Ġenerali tal-Assoċjazzjoni ta' min iħaddem Joe Farrugia saħaq fuq il-ħtieġa li l-pajjiż jixtri l-enerġija mill-aktar sorsi rħis. Argument li issa ilu jagħmel il-Partit Nazzjonalista. Bħal kull ħaġa oħra li jitħallas għaliha, il-kont għandu jirrifletti il-konsum. Meta jkun hemm mistoqsijiet jew dubji dwar il-kontijiet u x'attwalment qegħdin jirriflettu l-konsum, allura ikollok min jinkwieta u xekk. L-iktar meta qed tiġi overcharge mbagħad jekk tkun klient, allura naħseb jekk hemm bżonn ta' xi corrections għandhom isiru. Barra minn hekk għall-industrija wkoll huwa kruċjali illi l-enerġija tinxtara bl-irħas mod possibbli. Li nissorsjaw li mi l-aħjar mezz illi nissupplixxu l-enerġija li hija parti li tiddetermina il-kompetittività tal-azzjendi tagħna. L-enerġija u l-prezz li jħallsu għaliha l-familji u n-negozji Maltin u Għawċin kienu l-bażi li fuq għall-Partit Laburista bena l-kampanja elettorali tiegħu fl-2013. 5 ijiem wara dik l-elezzjoni, dak li kien il-Ministru ġdid responsabbli mill-enerġija Konrad Mizzi u dak li kien iċ-Chief of Staff ġdid f'Kastilja Keith Schembri fetħu żewġ kumpaniji sigriti li fihom kellhom idaħlu 5,000 euro kuljum kull wieħed mill-proġett tal-Power Station li kienet għadha trid tinbena. U wara li l-Partit Laburista beħ lil poplu l-ħrafa li kien se jraħħas il-kontijiet tad-dawl, kien l-istess Prim Ministru ta' dakinhar Joseph Muscat li ammetta it-taħwit fil-kontijiet. Sta jkun hemm ċertu anomalija f'ċertu settur, dik l-anomalija issa l-arms kważi konkludew l-analisi tagħhom u għas-sena d-dieħla għandna soluzzjoni f'dan ir-rigward ukoll. Illum 3 snin wara, mhux talli dawk l-hekk imsejħa anomaliji ma tranġawx, talli l-familji Maltin u Għawċin qed ikollhom jiġġieldu biex forsi ma jkomplux jinsterqu kuljum fil-kontijiet tagħhom.